Fil-fatt aħna nafu li ħafna minn nies jixxu man terzi persuni u allura jkun qed jinħoloq ċertu tip ta' jista' jinħoloq ċertu tip ta' abbuż. Allura bdieħa tkun inċentiva kemm għan-nies li jisma' jekk jien nixtieq annimal għax m'għandix immur għand is-santwarji. U fl-istess ħin aħna jkun hemm ċertu diligenza għal xiex għax l-annimali kollha li ħerġin ħajkunu microchipped, ħajkunu neutered, allura għandek ċertu proċess. Tajjeb li ngħidu li l-kwalità tal-ħajja tal-annimali ħatola ħafna għal raġuni li daw ħafna minnhom dawn l-annimali jinstabu barra, jinstabu morda, jinstabu imtajrin. Allura meta tieħdu dik il-kura aħna bħal animal welfare għandna servizz 24/7 fil-fatt niġbru mal-2000 pazjent fis-sena, intellawhom l-isptar jieħdu l-kura neċessarja. U minn hemm ħankunu qed ngħadduhom lill-NGOs biex isir il-proċess kollu. Bħala animal welfare, li huma l-iktar każijiet forsi li tintaqgħu magħhom ta' kuljum jew regolari? Iva, għandek ħafna fejn jitħluq tates isibu ħafna ġifieri tates dehydrated, tates imtajri, tates li jkollhom bżonn intervent l-isptar. Għandna sptar state of the art li fil-fatt kif intellaw mal-ewwel immedjatament bl-ambulanza jieħdu mal-ewwel il-każ f'idejhom. Mbagħad ovvjament jiġu għandna biex ikunu jistgħu jiġu rehom. Mbagħad il-pubbliku li jrid jagħmel immurant is-santwarji fejn jara qattus jew kelb li jkun jixtieq jirrehomja, ovvjament is-santwarju ħajtieħ formula ħajimliha, dik il-formula tintbagħat fis-sistema kollha. U bekk aħna nkunu nafu l-fondi ħajħorġu wara 6 xhur. Għal xiex wara 6 xhur? Għax irid ikun hemm ċertu diligenza u accountabilità. Aħna ma nistgħux naqbdu bniedem annimal untuħ dak il-ħin il-fondi. Allura nħolqot sistema diġitali komda ħafna fejn is-sistema ittellanna wara 6 xhur il-persuni kollha li jkunu adottaw. Plassek is-sistema wkoll qed torik li jekk mhux neutered jew le, għax jekk ma jkunux neutered laqqas tieħu l-fondi, ġifieri jridu jkunu neutered u għandek diversi punti oħra fejn biex inżidu l-accountabilità. Ġifieri allura qed ninċentivaw in-nies fl-istess ħin qed inżidu l-accountabilità. U fl-istess li ħaġa importanti huwa li qed inżidu l-kwalità tajba tal-ħajja tal-annimali tagħna.